L-inċentivi li nida l-gvern għal dawk li investu fil-pensjoni ta' tielet pilastru nislu interess kbir fost il-pubbliku li qed ifittex u jistaqsi iktar dwar din il-possibilità. Stqardan ma' News l-analista finanzjarju John Cassar White. Kien hemm numru ta' nies li staqsew fis-setturi kollha, kull min jagħti s-servizzi finanzjarji u naturalment dan l-interess dejjem qiegħed jikber. Ġifieri ngħid li bil-kampanja ta' pubbliċità li saret iktar nies qed isiru aware ta' kemm importanti li tfaddal biex tirtira. Pajjiżna jeżistu wkoll nuqqas taqbil dwar pensjoni tat-tieni pilastru u jekk din għandix tkun volontarja jew le. Cassar White jemmen li politika pożittiva ta' inċentivi tista' tkun l-aħjar waħda biex iktar nies jinvestu fil-pensjoni tagħhom. Idealment l-iskemi għandhom ikunu volontarji għaliex trid toqgħod attent ukoll li ma toħloqx pis żejjed fuq min jimpjega għax inkella jista' jkollok effett negattiv li daw jiddeċidu jimpjegaw inqas nies għaliex il-cost of labor ikun qiegħed jiżdied. Cassar White saħaq dwar l-importanza l-poplu jirrealizza li biex tirtira u tkun komdu mhux biżżejjed li toqgħod biss fuq il-pensjoni nazzjonali. Żied li għalkemm iż-żgħażagħ jistgħu jkunu l-inqas li juru interess u jaħsbu fuq il-pensjoni għax jaraw għall-bogħod dan m'għandux ikun. L-iktar li juru interess huma dawk li ikunu middle-aged. Naturalment, s-sigriet ta' kif taħseb għal meta tirtira huwa li taħseb kmini kemm jista' jkun twarrab xi ħaġa kull xahar u mbagħad naturalment meta tesal biex tirtira dak jkun kiber b'mod illi lilek jaffordi għalek illi jkollok livell tal-għejxin simili għal qabel irtirajt u dan naħseb huwa s-sigriet ta' min jippjana għall-irtirar tiegħu. U għażiet jgħid l-ekonomija b'saħħitha li għandu l-pajjiż isservi ta' bażi tajba għal aktar inċentivi għal min jixtieq jaħdem u jfaddal aktar. Importanti wkoll illi tfaddil ukoll ikun inkoraġġejt fi żminijiet meta l-ekonomija tkun sejra tajjeb għax naturalment iktar ma jkollok nies jaħdmu, iktar ma jkollok nies qed jaqgħu, iktar dawn tista' tħajjarhom biex iwarbu xi ħaġa ħalli jaħsbu għall-futur. Ġifieri ekonomija b'saħħitha hija l-bażi ta' ippjanar tajjeb għall-irtirar